Ifeġġu allegazzjonijiet ġodda li qed ikomplu jċabsu lill-Gvern ta' Roberta Bela, allegazzjonijiet il ħarġu fl-istess jum il fih il-Prim Ministru stqarr illi ma jafx min hu s-sit tal-kumpanija sigrita MacBridge. Ta' min hi MacBridge? Dwar id-domanda dwar MacBridge, jiena ma nafx min huwa s-sit tagħha u frankament jien ħanitkellem kwajjin, jien dejjem qatt distakkat minn dawn l-affarijiet. MacBridge bħal 17 Black kienet magħżula biex tagħmel transazzjonijiet minnu lejn il-kumpaniji sigriti ta' Konrad Mizzi u Keech Kembri, fatt li huwa dokumentat bi provi ċari li joħorġu minn emails li kienu nkixfu. Fil-fatt sentejn ilu kien sar magħruf li l-kumpanija 17 Black ta' Jorgen Fenech u l-kumpanija bl-isem MacBridge li s-sit tagħha ma nafux minnu kienu jgħaddu miljuni lil kumpaniji Tilgate u Harnville. Apparti li fl-intervista tal-ħadd Roberta Bela qal illi ma jafx ta' min hi MacBridge, insista li hu jemmen fil-governanza tajba. Jiena dħalt fil-kariga li ninsab fiha llum fit-13 ta' Jannar. Punt li huwa ċar wieħed, ban li huwa ċar ħafna, illi dan il-pajjiż jitmexxa bl-ogħla livell ta' governanza. U ftit wara li lissen dawn il-kliem, Roberta Bela reġa' qed ikun affaċċjat b'akkużi serjissimi. Issa qed jingħati li wieħed mill-ministri tiegħu kellu storja ma' wieħed mill-qattiela ta' Daphne Caruana Galizia u għar minn hekk qed ikun allegat li s-segretarju parlamentari kellha jew kellu relazzjoni intima mas-sit ta' 17 Black Jorgen Fenech. Fost dawk il qed jagħmlu dawn l-allegazzjonijiet serji immens hemm it-tifel ta' Caruana Galizia, Paul Caruana Galizia, li fuq Twitter qal ukoll li Ministru baqa' f'kuntatt ma' Fenech anke wara l-assassinju.